l-logħba tal-ġurnata fl-aħħar waħda tmiem il-ġimgħa Floriana u Biki Kara spiċċaw fi dro ta' wieħed. Dro li ħalla lil Biki Kara komdi fil-quċċata, però ikkundanna l-kollox lil Floriana għal relegation pool u jħalli lil Msida u Ħamrun jikkumbattu bejnietom minn sa jkun is-sittin li jkun fiċ-championship pool fil-waqt li salvaw wkoll dan id-dro lil Beltin li issa huma garantiti post fiċ-championship pool. Kronaka tal-partita fit-tielet minuta. Ċans tajja pa' Floriana ta' tefer ċirja u dim il-lasti laqat il-lasta u ma' konkludiex fi xibka. Fi 14 minuta free kick ta' Michael Gallia ċentrali safe ta' Simon Aġus. Fi 38 minuta cross ta' George Mallija, ħoloq paniku fil-difiża Furjaniża, Gangorza ikklerja f'corner. Fil 35 minuta Biki Kara laqtu l-lasti meta minn xhud violenti ta' Willy Kamenzuli ħabat mal-lasta b'Simon Aġus melup. Għaddejna tieta sib safe ieħor ta' Simon Aġus fuq xhud ta' Willy Kamenzuli biex fi 12 minuta Biki Kara skurjaw, kienet jem Barbara li ntasab waħdu qoddim Simon Aġus u tefa' minn taħt il-goalkeeper Furjaniż. Fi 16 minuta Nicolo Baldacchino waħdu qoddim Simon David jitfa' ftit barra biex fi 31 minuta xhud qed jem Barbara wkoll għadda ftit barra. Fi 86 minuta il-gowl Furjaniż ta' dro. Trevel Ċirja ħa cross ta' Rufenoba u ġab id-dro għal Floriana, dro li ma sewa xejn għal tim Furjaniż. Biovi prejer tal-partita l-ex prejer ta' Floriana William Kamenzuli ta' Biki Kara.